Proġett li tnieda sena ilu mill-Fondazzjoni għal ġid tas-Soċjetà biex jitwaqqfu kunsilli lokali ta' tfal illum qabeż nofs triq. 36 kunsill lokali u 3 fuq livell reġjonali għandhom il-kunsill ta' tfal. Minn dak li qalu tfal infushom iħossu li qegħdin jagħmlu differenza u li l-vuċi tagħhom qiegħda tingħata widen. Għanna noqdu niddiskutu x'inhu tajjeb għalina. Niddiskutu li għandna bżonn bandli ikbar u iktar sabiħ għalina tfal ħalli żgħażagħ u tfal jistgħu jkunu jilagħbu u iktar ġonna. Jien qattilhom li l-arb irrid ikun hemm iżjed postijiet siguri għat-tfal fejn jitu gost jilagħbu, imorru mal-ħbieb u jħossuhom siguri. Ġiġa ddiskutejna ma' konsilliera oħra kif nistgħu ngħinu pereżempju fil-komunità fosthom bażars kif ukoll morru nżuru l-anzjani. L-idea għal din l-inizjattiva kienet ta' chairperson tal-Fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preka, bil-għan li tħeġġeġ tfal u adolescenti jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet fil-komunità fejn jgħixu. Iżda tajt li dan huwa biss il-bidu fejn it-tfal qed jingħataw is-seta li jsiru mexxejja tal-komunità tagħhom u l-qudiem ikunu mexxejja tal-pajjiż. Dan huwa parti mit-tisħiħ anke tad-demokrazija tagħna. Għax meta aħna qegħdin nassiguraw li kull ċittadin huwa rrappreżentat ta' kwalinkwe età allura dak ukoll hemmhekk aħna qegħdin insostnu dak li pajjiżna bħala pajjiż demokratiku għandu bżonn. F'laqgħa ma' 300 tifel u tifla li jiffurmaw dawn il-kunsilli, il-Prim Ministru Robert Abela qal li t-tfal u żgħażagħ huma parti importanti mill-bidliet li jrid jagħmel il-pajjiż biex jitlaq għal livell li jmiss il-kwalità. Wara l-fehma li l-kunsilli ta' tfal isaħħu l-attiviżmu fil-lokalitajiet u żied jgħid li t-tfal u żgħażagħ mhumiex biss parti mid-deċiżjonijiet tal-futur iżda anke tal-lum. Dr. Abela stqar li l-Gvern jibqa' konvint li ż-żgħażagħ u tfal għandhom ir-rwol importanti u l-vuċi tagħhom trid tkompli tinstema'. Il-Prim Ministru Robert Abela refera għal riformi li wettaq il-Gvern favur il-vot 16 u dik li żgħażagħ ta' 16 u 17 sena ikunu jistgħu imexxu l-lokalitajiet jekk jingħataw il-fiduċja mill-elettorat. Qal li dawn ma kienux l-aktar deċiżjonijiet popolari iżda jemmen li kienu bidliet li bihom wera jemmen aktar fil-kapaċità taż-żgħażagħ temm jgħid li r-rwol tal-Gvern huwa li joħloq l-aqwa opportunitajiet biex il-ħolm ta' tfal u żgħażagħ ma jibqgħux fuq il-karta imma jsiru realtà. Dan il-proġett bl-isem Rights qiegħed ħares li sa April tas sena d-dieħla it-68 kunsill lokali u 6 kunsilli reġjonali f'Malta u Għawdex ikollhom kollha il-kunsill tat-tfal tagħhom.